from day one nat illi din is-sitwazzjoni, din il-pjaga soċjali ma tissolvix biss b'interventi leġislattivi. Fil-fatt ġie deskritt bħala dan huwa l-ewwel pass. Ma jfissirx li l-Gvern jinvesta ħafna jibqa' jinvesti f'support services qed ninvestu wkoll fl-avukat, fl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali li jkollna iktar avukati illi huma profiċjenti f'dan is-suġġett, fil-pulizija illi jkollok pulizija li jifmu daw it-tip ta' reati anke ma jidħllhom rapport, ġifieri naqbel miegħek illi għalkemm għamilna pass kbir bl-intervent leġislattiv, il-Gvern qed jinvesti, però jrid ikompli jinvesti f'aspetti differenti kif għandhom jiġu trattati daw it-tip ta' reati. There seems to be a change of heart within the government. A few weeks ago, the talk of putting femicide in the criminal code was dismissed. What happened? Ovvjament ma naqbilx miegħha, kullum huwa konferma ta' dak li għatin fil-bidu. Id-domanda li kienu saqsawni fil-bidu huwa jekk il-femiċidju għandu jiġi reat separatu distintu. Jiena kontat illi ma jistax jiġi reat separatu distint għax l-omiċidju volontarju diġà jattira l-ola pena li għandna fid-dritt Malti li huwa l-omor il-ħabs. U fis-sistema tagħna l-omor huwa u omor mhuwiex perjodu ta' żmien, però x'għamilna minn dak il-qudiem, minn dak iż-żmien. Bqajna nitkellmu. Jiena qbajt nieħu l-pariri legali opportuni biex nirrinforzaw il-protezzjoni tal-mara. Mingħajr ma nagħmluh fil-fatt għadna il-kunċett tal-femiċidju ġie introdott mhux ir-reat tal-femiċidju. Rajna kif nibqgħu nissaħħu ma ġara xejn. Jiġifieri anke jien il-pożizzjoni tiegħi ma nbidlitx, però kieku nbidlet ma jkun ġara xejn għaliex li għamilni hija xi ħaġa importanti u dak kull politiku alla ħares li persuna tajt isma' x'jiena daqshekk jiena jiġifieri ħdimna taħt id-direzzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela mal-Ministru Bonnici, maġġorment il-Ministru Bonnici sema laqtiet volontari li huma mbagħad dħalt jiena wkoll niddiskutu magħhom illum għandna abbozz illi qbilna biex nirrafforzaw is-saħħa tal-mara bħala l-iktar persuna vulnerabbli f'daw it-tip ta' reati. Ġifieri ma kien hemm l-ebda change of heart, kien hemm irfinar fil-kodiċi kriminali illi kien importanti.